Sinjuri, merħba fil-Katedral ta' Għawdex u merħba għal din it-tnedija ta' din il-pubblikazzjoni dwar l-assedju ta' Għawdex tal-1551. L-ewwel nett, grazzi lilkom ilkoll li qegħdin hawn illejla. Hawn min qiegħed hawn b'rispett lejn il-post fejn qegħdin, hawn min qiegħed hawn b'rispett lejn il-pubblikazzjoni u l-kollaboraturi li ħadmu fiha, hawn min qiegħed hawn kollha kemm aħna b'rispett lejn l-istorja u lejn il-patrija tagħna illi mal-patrija Maltija aħna nżidu wkoll ir-reġjonalità Għawċija. X'inhi r-raġuni jew il-motivazzjoni li saqitna illejla qegħdin hawnhekk biex inniedu pubblikazzjoni illi qed timla vojt kbir. Qed timla vojt fuq paġna illi hija doloruża, paġna sewda, paġna doloruża fl-istorja ta' Għawdex, iżda paġna importanti. U l-importanza ta' din il-paġna mill-istorja toħroġ mill-fatt illi anki għal snin twal paġna li ġiet oskurata jew injorata. Jagħmel sens li dan il-ktieb qiegħed jiġi imniedi hawnhekk f'dan il-katedral, mhux tant għaliex huwa ktieb reliġjuż jew spiritwali, però huwa ktieb li jitkellem fuq storja illi intrinsikament hija wkoll marbuta ma' dan il-katedral li huwa binja ċentrali, binja strateġika fiċ-ċittadella mhux biss ġeoloġikament għaliex qiegħda ġeografikament qiegħda fiċ-ċentru tokkupa waħda mill-ikbar partijiet fiċ-ċittadella, imma anki għaliex l-istorja taċ-ċittadella u ta' Għawdex fi żmien l-assedju kienet marbuta ħafna u ċentralizzata ħafna anke madwar l-istruttura ekklesjastika. Huwa sabiħ ukoll illi qegħdin hawnhekk għaliex uħud minn dawn il-protagonisti illi insibu f'dan il-ktieb u fl-istorja tal-assedju tal-1551 huma kommemorati wkoll anki f'dan il-katedral fosthom fl-aħħar kopletta li ġiet iddekorata hawnhekk fil-katedral għaliex huma protagonisti komuni sewwa għall-istorja tal-katedral u sewwa għall-istorja ta' Għawdex u tal-assedju tiegħu tal-1551. Dan il-ktieb jitkellem dwar din il-ġrajja illi sal-lum dil-ġrajja kellha minn tal-leġendi, sal-lum dil-ġrajja kellha l-inċertezzi tagħha, ġrajja li kellha lapida fi triq Bernardo Ruppò, imma issa hija ġrajja li għandha l-istorja tagħha iddokumentata u miġbura fi ktieb. Dan il-ktieb qiegħed jiġi ppreżentat, ippubblikat bl-għajnuna essenzjalissima tal-Direttorat għall-Wirt Kulturali fih dan il-Ministeru għal Għawdex. Illum kellu jiftaħ din l-okkażjoni id-direttur John Xwiereb illi jinsab indispost, mistax ikun magħna u insellmulu nirringrazzjawh ukoll, illi kellu jispjega wkoll għaliex id-direttorat għandu fil-missjoni tiegħu pubblikazzjonijiet ta' din ix-xorta. Id-Direttorat tal-Ministeru għal Għawdex jassisti awturi għaliex huma parti mill-qasam kulturali, mill-isfera kulturali, però f'dan il-każ iktar milli awtur bħala entertainment, bħala industrija tal-arti, bħala qasam tal-arti, hawnhekk għandna wkoll il-każ ta' pubblikazzjoni storika li huwa wkoll fil-missjoni u fir-remit tad-Direttorat għall-Wirt Kulturali. U għaldaqstant, grazzi għal dan id-direttorat li għandna din il-pubblikazzjoni issa wkoll fil-ħwienet u fil-kotba tal-libreriji tagħna. F'dan il-mument nistieden lis-Sur Joe Bsajla sabiex jippreżenta l-analiżi tiegħu dwar din il-pubblikazzjoni li se nkunu qegħdin inniedu llejla. Grazzi ħafna. Permettu li nagħmel premessa.
Il-kelma truizmu tirriferi għal dak li jingħad u jkun minn hawn id-dinja. Fir-rigward tal-istorja, l-Ingliżi għandhom truism. All history is history of the present. L-istorja bittra esse kapitali, kull storja hija ġrajja tal-preżent. U dan il-ktieb ta' Mons Joe Bezzina li resqilna episodju mill-istorja ta' Għawdex li ġara 471 san ilu, jottalih dan it-truizmu. All history is history of the present. Kif inhu hekk? Is-Sultan Saladin li miet 830 sena ilu kellu matul il-medda ta' żmien ġibda qawwija fuq l-immaġinazzjoni Musulmana u kien ta' ispirazzjoni għall-eroiżmu tal-ġellieda Musulmani minn żminijiet sal-lum. Hekk kien fit-tielet kruċjata meta tqabad kontra Richard the Lionheart fl-1192, hekk kien meta Napoleon invada l-Eġittu wara li ħalla l-Malta fl-1798, hekk baqa' fis-seklu 20 meta n-nazzjonaliżmu Għarbi sab mexxejja bħal Gamal Abdul Nasser fl-Eġittu u Assad fis-Sirja. Anke terrorizmu Iżlamiku tal-aħħar 20 sena u diwja tal-qlubija ta' Saladin. Tant li l-kap taċ-Ċija Michael Scheer sejjaħ lil Osama bin Laden a modern day Saladin. Il-ġrajja tal-1551 seħħet f'nofs il-medda ta' żmien bejn il-ħajja ta' Saladin u aħna. Ma kinux jewwilla Dragot u Paxa u l-ġanniżeri tagħhom imlaqmejn bl-ispirtu gwerrier ta' Saladin. Qed ngħid dan kollu biex nuri kif dan il-ktieb ta' Joe Bezzina huwa storja, imma huwa wkoll attwalità. History is history of the present. Terapija ta' tnissija. Fl-introduzzjoni Joe Bezzina b'ton ta' ċanfira jisqal lil Maltin u l-Għawċejn l-istorja ma jħobbuwiex, ma jistudjawiex u għal daqstan ma jafuwiex. Naqbel miegħu. Imma jien jgħaddilu koħsib minn moħħi li din il-ġrajja tal-1550 minħabba l-fatt li kienet disfatta, l-Għawċin ta' qabilna ma kellhomx ħerqa kbira biex ifakruha. Teżisti fost ħafna popli dik li tissejjaħ amneżija storika, memorja selettiva ta' dak li għandu jitfakkar u dak li ma għandux. It-Taljani pereżempju fir-rigward ta' xi ġrajiet għal xi żmien irrikorrew għat-terapija dell-oblio, it-terapija ta' tnissija. U ħafna drabi fid-disfatta isibu għat-terojku li jifdija. U aħna x'aktarx bħalhom. Madankollu għandu raġun Joe Bezzina jisobieħ mal-ewwel sentenza tal-introduzzjoni ta' dan il-ktieb li l-istorja ta' pajjiżna ma nħobbuwiex. Fl-aħħar mill-aħħar imqar il-paġna glorjuża tal-qawmien tal-Għawċin kontra l-Franċiżi fl-1798 domna ma tajnija l-ġeħ mistħoq sa tard fis-seklu 20. Dan huwa ktieb li fih Bezzina ġabar b'kull dettall li t-tarif kollu li sallum nafu dwar din il-ġrajja u ġabru b'mod li l-fatti storiċi mhumiex sagrifikati fuq l-artal tan-narrattiva għalkemm l-istil narrattiv tiegħu hu frisku mexxej. Mhux l-ewwel darba li l-istorjografi ikunu akkużati li huma preġudikati dwar xi fatti li jkunu jesponu. Iżda din il-kritika ma tistax issir lill-awtur tal-ktieb li għandna qudiemna jekk hemm xi preġudizzju u tas-sorsi li Bezzina jirriferi għalihom u jikkwota b'mod kritiku bid-data, titlu u vers. Biżżejjed ngħid li fi kważi 10 paġni ta' bibliografija Bezzina jikkataloga 5 tipi ta' sorsi: kronaka kontemporanja ġrajja, sorsi arkivjali, pubblikazzjonijiet speċifiċi, sorsi ta' tarif ġenerali u saħansitra romanzi storiċi. Hemm każi fejn Bezzina ma joqgħodx fuq is-sors sekundarju, iżda jmur ifittex direttament f'ras il-għajn. Hekk għamel bid-dokument tat-testament ta' Gullilju ta' Malta, 8 ta' frar 1299 li jinstab fl-Arkivju Ġenerali della Corona ta' Aragona, Barcellona. U li Bezzina kien diġà rrefera għalih fil-gawli tagħna. Hekk għamel fir-referenza ta' Michel de Montaigne
Dan il-filosofu tar-Renaissance Franċiża ewlieni fil-kitba tal-essays fil-letteratura Ewropea jirreferi għall-Emil eroiku ta' Bernardo de Pau fl-essej Drawwiet fil-Gżira ta' Ċea li kiteb xi 20 sena wara l-ġrajja. Għalkemm ma nafx għaliex, Bezzina ma jinkludihx lil Montaigne fil-lista tas-sorsi kontemporanji u jiddedikalu imma 3 paġni u mill-Mużew ta' Bordeaux jagħtina ritratt bin-noti dwar il-fatt ta' Għawdex miktubin bil-pinna ta' Montaigne innifsu fil-marġni tal-paġna tad-dokument oriġinali. 20 kapitlu f'5 taqsimiet. Il-ktieb fih 20 kapitlu f'5 taqsimiet. L-ewwel 4 jagħtu xena fl-isfond tal-ġrajja tal-1550 bħarsa lejn Għawdex, riżorsi, amministrazzjoni u popolazzjoni u kull ħarsa aktar wiesa lejn il-qagħda fil-Mediterran f'nofs is-seklu 16 wara t-Trattat ta' Paċi bejn l-Imperatur Karlu V u r-Re ta' Franza François l-Ewwel. Paċi li ġabet żieda kbira tas-sibien fil-Mediterran, tal-piraterija fil-Mediterran. It-tieni 4 kapitli oħra jitkellmu fuq it-tħejjija tat-toroq f'Kostantinopoli u bnadi oħra biex iseħħ l-attakk fuq Malta u l-pjan għall-assedju fuq il-Birgu u l-Imdina, pjan li imbagħad kien abbandonat fuq il-post. It-tielet 5 kapitli bi kronika tal-assedju fuq Għawdex. 6 kapitli bil-konsegwenzi ta' dan l-assedju, imbagħad l-aħħar kapitlu dwar il-fakra tal-Għawċejn meħudin fil-jasar. Kollox huwa mżejjen u nfisser aħjar bil-pitturi artistiċi ta' Paolo Camilleri Cauchi, ritratti ma' nixxinajtu ta' Daniel Cilja u artwork ta' Paul Falzon. Għawdex mitlu qarriħu. F'paġna 17 Bezzina jikteb: Imġar was considered unsafe during the summer months, as coves of Comino were infested with pirate ships ready to plunder crossing craft. Dan hu fatt fl-istorja ta' Għawdex li ħana l-Għawċejn tant smajnieh li ma baqax jissorprendina. Imma jekk naqraw l-istudju ta' Godfrey Wedinger, Coursers in Gozo 1533, naraw kemm din is-sentenza f'paġna 17 ta' Bezzina tiddiskrivi l-preludju ta' dak li ġara fil-1551. Traċedja mħabbra minn ħafna snin qabel imma li ħadd fit-tmexxija f'Malta jew fis-Qallija m'għandenja jagħti każ. Wedinger isemmi proċess fil-qorti wara ħabbejt mis-sibien torok fuq l-irtieset fil-qala u n-nadur. Is-sibien ħatfu xi persuni u xi mrieħel, niżluhom fuq ix-xwieni tagħhom sorġuti fl-imġar u baqgħu hemm għal ġranet wara biex ir-raħala jmorru għandhom bil-ħsieb li jixtru lura l-bejjem li jkunu sterqulhom. Dan ifisser li dawn ix-xwieni tas-sibien kienu jibqgħu sorġuti l-imġar bla ma ħadd jagħtihom fastidju. Għawdex kien miftuħ beraħ għas-sibien u l-Għawċejn kienu mingħajr ebda protezzjoni mill-kavallieri. Bir-raġun mela Bezzina wara li jkwota l-Bosio jgħid li Dragut li fl-1550 he was observed plying the Gozo Channel 4 days. 1550 sena qabel jiġifieri, u jkompli Bezzina, he almost owned the place, coming and going as he pleased. Min kienu l-protagonisti? Bezzina jfisser il-kawżej li għandu l-Ottomani biex jattakkaw lil Malta fil-1551 u jidħol ukoll fid-dettall fil-personalitajiet tal-protagonista dan il-ġrajja. Il-Gvernator ta' Għawdex, Galatjan de Sess, il-Gran Mastru Juan Domedes, Dragut, Sinan Pasha, Bernardo de Pau, Patri Bartolomeo Bonavia, Agostinjan, u 2 oħra mhux daqstant magħrufin, il-Kavallier Fra de Villagognon u l-ġurat Paolo Denaz. Nagħmel premessa, Sir William Temple, diplomatiku Ingliż, li f'nofs is-seklu 17 kien l-ewwel wieħed li ħareġ bl-idea tal-Cabinet Government, imma studjuż tal-istorja, kien isostni li l-avvenimenti tal-istorja ikunu mifhum aħjar bl-osservazzjoni tal-passjonijiet bil-burdati li jriġu l-ħajja privata ta' personalitajiet pubbliċi. Din l-assjoma tidher fil-protagonisti ta' din il-ġrajja faħxija kif ippreżentahomna dan il-ktieb ta' Bezzina. Pereżempju, il-Gran Mastru kien bereft of the ability of foresight. Immiktar
imma l-iktar fil-pika li kienet teżisti bejn Dragot u Sinan Paxa. Imnisla mill-fatt li t-titlu ta' Paxa kien ħadu Sinan meta skont il-Baħħar Ottomani kellu jkun Dragot li jingħata l-ġieħ. In-nuqqas taqbil bejniethom der fil-1551 meta ma qablux jekk għandhomx attakkaw il-Birkow u dwar kemm l-Indina kienet tiflaħ għall-bejt. In-nuqqas taqbil kien wieħed mill-fatturi tat-telfa tal-assedju l-kbir fl-1565. Imma fl-1550 ġab iċ-ċirkostanzi b'mod li l-ħbejt sar fuq Għawdex flok fuq il-Birgu u fuq l-Indina. Żewġ protagonisti wara l-kwinti. Mill-ktieb li qed irresqilkom joħorġu żewġ protagonisti li mhumiex daqstant magħrufejn imma li huma importanti u Bezzina jagħtihom din l-importanza. Wieħed huwa l-kavallier Nicolas Durand de Villagognon, diskritt mill-awtur bħala a soldier, a scientist, an explorer, adventurer, entrepreneur. Had a foresight and travelled to Malta ahead of the looming siege. Kienu de Villagognon li organizza l-porċissjoni bl-istatwa ta' Sant'Agata u li jagħti l-impressjoni li l-għadu l-Indina kellha ħafna li jislest li jiġġieldu. Barra minn hekk kien de Villagognon ukoll li ħadem strataġemma biex dajsa bil-qamħ u b'messaġġ li Andrea Doria kien qiegħed fi sqallija jħejj il-flotta għal Malta tinqabad mit-toroq fuq il-baħar. Il-messaġġ kien gidba bi skop tajjeb. Villagognon kien jaf li l-battelji jistgħu jintrebħu bil-glubija tal-Lijun imma wkoll bl-ingan tal-Volpi. Il-pjan ta' Villagognon li kontra l-indifferenza tal-Gran Mastru ġiet minn kmieni jibgħat rinforzi f'Għawdex irnexxa l-Indina imma ressaq l-għadu lejn Għawdex. Imbagħad protagonist ieħor li kien Paolo Danas. Naħseb li qatt ma sabab hawnhekk Paolo Danas li fl-awtur. Protagonist ieħor Paolo Danas, wieħed mill-ġurati. Skont Bosio, Danas offra ruħu biex minn Għawdex iwassal messaġġ lill-Gran Mastru b'talba għall-għajnuna. Il-Gran Mastru ġaba bi kbira imma bgħad dajsa b'xi bombardieri u munizzjoni. Fil-vjaġġ lura id-dajsa nqabdet mill-għadu. Danas interrogat minn Sinan taħt stampa boħra. Għallu li biex jintrebaħ il-kastell ta' Għawdex ma kienx ħaġa faċli daqskemm kienu qed jaħsbu huma. U mifhum li Paolo Danas miet il-sejr wara interrogazzjoni. Opinjoni tiegħi wara li qrajt il-Bezzina li Paolo Danas huwa l-uniku eroj awtentiku tal-assedju tal-1551. Dan offra ruħu, inqabad, ta' informazzjoni żbaljata biex ifixkel l-għadu u l-probabilità li qatluh. Storja ta' tradimenti din li għandna qudiemna hekk joħroġ mill-ktieb ta' Joe Bezzina. Il-qarrej ta' dan il-ktieb jintemm impressjonat kemm ta' bilħaq din kienet storja ta' tradimenti. L-ewwel, il-Kunsill tal-Ordni tal-Kavallieri kien iħeġġeġ lill-Viċi Reat fi Sqallija biex jibgħat soldati sabiex jiddefendu lil Tripli. Fil-fatt intbagħtu Tripli 630 merċenarju. Skont xi wħud mill-membri tal-Kunsill, Gozo was untenable. It-tieni, il-Gran Mastru ma rrid jibgħat l-ebda għajnuna. Lanqas laqa l-proposta biex nisaw it-tfal Għawċejn meta kien hemm it-teddida tal-assedju jittieħdu f'Sqallija, qasqar li jekk dawn jitlu fis-swar l-irġiel Għawċejn jiġġieldu b'aktar qlubija meta għandhom il-familja xi jiddefendu. L-awtur Verton li jgħix f'1729 jgħid as if Diomedes thought that battalions of armed men would spring out of the earth in their defense. Il-Gran Mastru wkoll meta żewġ dgħajjes mimlijin nisa u tfal baħru minn Għawdex lejn il-Birgu, Diomedes ta' ordnijiet biex ma jitħallewx jisbarkaw b'teddida li jiġu marqa jekk jersqu lejn il-moll. Id-dgħajjes reġgħu lura Għawdex bin-nisa u tfal fuqhom. Villagognon was shocked at this treatment.
Wara d-disfatta ta' Għawdex u Tripli, il-Gran Mastru li jagħti il-mewt lill-kavallieri tal-lief fosthom lil Desess, il-Gvernatur. Wara li t-torok salpaw minn Għawdex il-Gran Mastru però aktar wara premura biex isib l-armi u l-munizzjon li stetgħu tħallew warajhom milli jipprovdu għajxin lill-għawċin li kien baqa'. Mela, diġà għandna żewġ dat-tradimenti tal-Kunsillu tal-Gran Mastru u l-Gvernatur Desess skont Bosio kien hemm mawċejn tal-inqas 700 li rridu jiġġieldu. Iżda Desess ma kienx lest li jmexxi din id-difiża tas-swar. Dejjem skont Bosio li jikkwota ġew Bezzina, Desess laqqa alkuni dei prinċipali del popolo. Desess ħarġ bil-ħsieb ta' kapitolazzjoni mat-torok b'kondizzjonijiet li kienu jingħataw biss lil min kien ikun wera kuraġġ. Fil-każ ta' Għawdex ma kienx hemm min wera dan il-kuraġġ. Ieħor, il-protagonist ieħor, Patri Bartolomeo Bonavija. Patri Bartolomeo Bonavija kien imdendel mas-swar biex ifittex ftehim ma' Sanan Paxa. Skont l-ordu ta' Desess, Bonavija ftehim mal-Paxa li l-għawċin kienu lesti jċiedu jekk hu ħalli bla mittifsa 200 ċittadin fost l-ewlenin tal-Gżira. Sinan fil-ħniena tiegħu kien lest li ħalli 40. Sawn il-Patri kien qiegħda dbiru, imma b'xi mod ħaseb għal rasu. Għaliex hu flimkien ma' maraw bina ma tteħdux fil-jasar, differenza ma tal-inqas 10 saċerdoti oħra li Bezzina jinnomenahom bisimhom li jittieħdu l-siera fosthom Don Johannes Rapa, vikarju forane, Don Nicolò Castelletti, kappillan tal-Matriċi, u Don Lorenzo de Apapis, kappillan ta' San Giorgio. Kienu xi 10 li saċerdoti li ttieħdu fil-jasar fosthom dawn it-tlieta. Naturalment, Dragut it-tradina wkoll. Dragut ma żamx mal-ftehim li ħalla u ħalla 40 xieħ għax qal li dawk kienu għalih ċittadini ewlenin. Ftehim f'xi kondizzjonijiet mal-għadu ma kienx xi ħaġa rari fil-Medjuevu. Għana kien għamel parentesi. Ma kienx xi ħaġa faċli li jsibu ftehim. Kien hemm każ Gustos fl-assedju ta' Weinsberg 1140. Id-difensuri laħqu ftehim mal-invażuri li jħallu n-nisa biss joħorġu salvi minn ġewwa s-swar bil-kundizzjoni li jġorru magħhom biss dak li kellhom ħila jġorru fuq spallejhom. In-nisa refgħu lil żwieġhom fuq spallejhom u ħarġuhom mis-swar għax hekk kien l-uniku mezz li jistgħu salvawhom. Aħna ma konniex daqshekk xurtjati u nafu x'ġara fl-assedju tal-1550. Għanna l-Bernardo de Po li jifdi l-ġrajja, l-atterojku ta' de Po jidher li jifdi xifti din il-paġna kera tal-istorja. Imma jien ma naffermax iżda nistaqsi bil-moral tagħna llum l-eroiżmu ta' de Po kien fih xi xamma ta' familjizmu ta' min biex joħroġ ta' raġel ma baqax aktar uman. Għax il-qlubija bħal vertijiet kollha għandha l-limiti tagħha. Bezzina jenfasizza il-fatt li l-istorja ta' de Po kienet imsejħa leġġenda xi pubblikazzjonijiet tal-Università ta' Malta. Bezzina jwaqqa din l-asserzjoni bidli dokumenti. L-ewwel Villagonjon jirrakkonta dan l-att fil-1553, sentem biss wara li seħħ. It-tieni, Michel de Montaigne jirriferi għalih fl-esej li semmejna miktub ċirka 20 sena wara. Fil-1579 l-Università ta' Għawdex waħlet skrizzjoni biex tfakkar li hemm l-erojku ta' Bernardo de Po. Jiġifieri f'dik il-pubblikazzjoni tal-Università min qal leġenda hawnhekk isejb risposta fuqta. Ma barra minn dawn it-tradimenti l-għawċin tal-1550 it-tradihom ukoll il-Maltin. Għax meta beda jsir il-ġbira għal-fidwa tal-insara ta' min jgħid li Papa Ġulju III ħareġ jubileum pro redemptionem captivorum inzolegozi biex isir ġbir fil-parroċċi kollha ta' Malta.
Bezzina jagħti l-ammont ta' kull ġabra fi 13 parroċċa ta' Malta u jkompli li b'kollox inġabret is-somma li bija setgħu jinfdew 3 jew 4 siera. Imma mhux il-Maltin biss tradewhom, l-Awċin tas-sekli ta' wara wkoll ittradewhom lil dawn tal-1550 għaliex biss drabi tefewhom fil-bir ta' tnissija. U aħna wkoll inkun qed nittraduhom jekk ktieb bħal dan ma napprezzawx. Nemmen li dan il-ktieb flimkien ma ieħor dwar il-qawmien tal-Awċin kontra l-Franċiżi u t-tmexxija tal-Gżira minn Saverio Cassar għandhom ikunu fil-kurrikulu tal-iskejjel għall-istudenti Awċejn. Id-destejn tal-irsiera Awċejn. Il-ktieb fih kapitlu riċerkat u interessanti dwar familja Awċejn b'aneddoti li jitfgħu dawl fuq id-destejn tal-irsiera li Dragut u Paxa Sinan ġarrew magħhom lejn il-Magreb. Bezzina jsemmi 6 sorsi li jagħtu tarif dwar l-Awċejn ta' Tarħuna u wkoll 7 każi f'Kostantinopli. Jidentifika bl-isem u l-kuljum xi familji l-istejjer tagħhom joħorġu mix-xhieda f'riċerki ta' Geoffrey Wattinger. Bezzina jsegwi wkoll id-destejn ta' 3 ekleżjastiċi. Lorenzo de Apapes li wara sentejn feda lilu nnifsu, Nicolò Castelletti u Johannes Rapa li t-tnem mietu fil-Jasar. Donja Johannes Rapa, vikarju forane, fl-aħħar li der kien fuq ġifen f'Kostantinopli. F'dan il-kapitlu Bezzina jsemmi wkoll 2 tradizzjonijiet. Dik forma ta' tajjira, ġiddhom Malti, li xi Arab tal-Magreb kienu jerfu l-Awċejn meta jkollhom xi jgħidu magħhom. U dik is-sentenza ta' xi nies f'Tarħuna kienu jinstemaw jgħidu siamo Maltesi della vendetta di Dragut. Sentenza li tiġbor din il-ġraj orribli f'6 kelmiet. Joe Bezzina jikkwota l-paragon li jagħmel Brian Blewett. In terms of population, the islands were more heavily damaged than in the highly publicized siege of 1565. But in Gozo, matters were worse. Issa li għadda żmien u llum nemmnu u nitħabtu biex ikollna ħbiberija mal-ġirien kollha ta' madwar il-Mediterran, ejjew ma nistħux minn din il-ġrajja imma l-kontrarju nħalluha tiddefenina. Fil-waqt li jkollna fidi soda l-1550 ma tarġax isseħħ. 1551 never again. Mhux għax il-Musulmani se jerġgħu jiġu jħbtu ħalina, imma biex bħala Awċejn inġibu l-ewwel il-ġid ta' Għawdex qabel l-individwaliżmu u l-partiġjanerija. Nirringrazzjakom. Grazzi ħafna, Pastor Bsejla. Nistieden hawnhekk issa lill-awtur, Monsignor Bezzina, sabiex itina ftit insight fuq il-produzzjoni ta' din ir-riċerka għaliex qabel xejn qabel ma għandna ktieb f'idejna hawnhekk għandna riċerka. Monsignor, nagħtik merħba u nirringrazzjak u nikkomplimentak f'isem l-udjenza kollha li għandna. L-ewwel nett, x'kien iħsib wara l-pubblikazzjoni ta' dal-ktieb? Ir-riċerka li hawn f'dan il-ktieb saret issa bi preparazzjoni proprja għal dan il-ktieb jew hija frott ta' riċerka oħra li kienet ilha ġejja? Fl-2001, meta kien hemm l-anniversarju tal-450 sena, kont ktibt artiklu twil, kien der fis-Sunday Times. U kien toġib ħafna, tant li kun ġejt anke avviċinat minn xi ħadd tal-Malta Film Facilities fuq 25 sena ilu, 20 sena ilu. Kont ġab bdejt niġbor dakinhar, imma mbagħad bqajt niġbor u meta irtirajt mix-xogħol mill-arkivju l-ewwel ħaġa li naqbad huwa dana. So ġa kelli volum kbir ta' dokumenti biex hemm ġbartu minn barra jien stess, ġifieri, u għaldaqstant nista' ngħid li kelli din hija frott ta' riċerka ta' 20 sena. Sewwa raġuni li ktib ta' sewwa ħanikwota lill-ex speaker l-Anton Tabone. Aħna fit-8 ta' Settembru
Immorru npoġġu l-kuruni, biex jien insomma, min ikun ministru għal ħawdiex. Morru poġġu l-kuruni, nagħmlu diskorsi fuq l-assedju l-kbir, u 14 sena qabel kien hawn assedju kbir ħafna għal ħawdiex. Sewa Brian Blua għal min ma jafx kien charge d'affairs tal-Amerika, tal-Istati Uniti f'Malta qabel l-indipendenza. Kien professur fl-Università Kansas City, u x'inqalu għal ta' Għawdiex ħafna kbar, ftemna l ġibta fuq il-cover tal-ktieb jiena, sewa għaliex hawn min jgħid Għawdiex ma kienet xejn. Bibliografija bħal din, il-bibliografija hija estensiva. Hemm 7 arkivi differenti, hemm 62 studju, apparti timir romanzi. Apparti il-ħin u żmien li tieħu biex tiġbora, kif inhi l-approach, kif tasal biex tibni bibliografija bħal din? Xi suqek lejn sorsu ieħor? L-ewwel naturalment tara x'inkiteb fuq dawk iż-żminijiet fil-fatt kif qal tajjeb ġew bsajla fil-bidu għandi section li anke d-direttur John Xwiereb oġbitu ħafna u anke Stephen għaw preżenti ċini oġbituhom ħafna. Ġifieri li tajt sfond tawdex fil-1551 inkella ma tmimx l-affarijiet, fimt ġifieri jiena bdejt naqra id-dokumenti kollha dak iż-żmien ftemna u irnexxieli ftemna l-iktar li ħadd gost huwa semmija ġew bsajla li insejb grazzi għall-Università rallum id-dinja kemm kbira, kemm iżgħira. Tawni ħier minn Università California, ftemna, mill-University of Literature, għandhom Università ta' Literature biss, California, u għandhom fakultà for essay writing. It-Time Magazine, biex tikteb fit-Time Magazine li tikellek degree minn dell-Università. Għallu li jista' jkun l-essays ta' xismu, mhux jista' jkun li l-oriġinali qegħdin f'Mużew Aquitaine, Franza. Ftemna? Dik għalhekk qed kixfa kbir, ġifieri l-insib dana Montaigne għal min ma jafx huwiet mill-ewwel bniedem essayist fid-dinja, ġifieri li l-ewwel beda jikteb l-essays. U l-insib mhux biss l-essay tiegħu ma nsibu miktub bl-idejn ta' Montaigne, ftemna? Meta qedtilhom anke l-Mużew ta' Aquitaine through emails, ma kontx jien preżenti, imma huma stess ħadu gost, ġifieri dana kellu ħareġ il-ktieb u dejjem iżid miegħu. Imbagħad fl-aħħar sema fuq f'dan ġismu u jgħidha f'kuntest huwa essay fuq meta huwa permess is-suwiċidju jew l-omiċidju. F'dal każ huwa jgħid li Bernardo Po kellu permess joqtol lil uliedu sewa biex jisalvuhom mill-iskjavitu. Dal-ktieb l-għandna f'idejna, se nniedu l-lejla, kemm dom tikdbu? Biex tikteb ma ddumx ħafna ġifieri x'inhi kellek kollox lest, ftemna ma iktar biex tqassmu l-ktieb sewa meta kont nistudja jiena l-Università kont nagħmel il-method for writing thesis ġifieri. Għallimt mijiet kbar ta' studenti. Il-programm dippjana l-ktieb li tieħodlek ħafna ħin, kif ħatqasmu, kif mhux ħatqasmu. Pro l-ktieb biex ktibtu kemm domt forsi 4 xhur imbagħad. Pratikament 4 xhur għax l-ewwel ġibt sewwa grazzi għad-direttorat tal-Ministeru għal Għawdiex sewwa dal-ktieb ġie 6,000 euro, sa ma jimpurtax ngħidha, 6,000 euro ftemna il-Ministeru kien lest li f'dal każ li jieħu l-ktieb u jħarġ ktibu f'temna u jagħmlu spejjeż kollha sewa għax kienet l-unika soluzzjoni. Imma mbagħad 3 xhur 4 ktibtu ġifieri, mbagħad ikollhom il-korrezzjonijiet, mir-ritratti f'temna. Xi ħaġa li timpressjona f'dan il-ktieb hija il-personalitajiet li jissemmew u ovvjament l-ammont ta' ritratti u ta' pitturi u grafika li nsibu. Jiġifieri dal-ktieb fih ukoll riċerka ikonografika li mhix ġejja minn sors wieħed jew minn pajjiż wieħed, u x'hekk. Let's go. Jien mort kemm darba Spanja u meta fil-fatt hemm żewġ ritratti illi ħadd forsi xi 10 snin ilu. Ta' Montanier pereżempju li kien ġew ċittadella ta' Għawdiex fit-1283 ftemna, u kontrajtu dana Barcellona li jiena
jiet il-monument, biex issa nsejt imma kont ħadd ritratti u issa ġejt bżonnu. Dan għal-ktieb eswila ħafna anke fi flus. Ftemna? Għax pereżempju biex ġibt ritratt importanti tal-belt li meta waqgħet dejk dragut iddeċiedi li jattakka l-kavallieri, il-belt jisimha Afrika, kienet ċittadella jisimha Afrika fit-Tunisija tal-lum. Biex dik pereżempju permess tippubblikah 50 euro, ftemna? Il-dinam l-Università Ġerusalem ma il-fattu li jkollhom, ftemna? Diversi affarijiet mill-Bibliotek Nazzjonali di Paris, ma mek għandi xi waħda ħabiba li kont niltaqa' magħha fil-qatt tal-arkivji, allora dik kienitni ħafna sewwa hija waħda mill-uffiċjali għoljin u kont labta lista ta' affarijiet li huma Franċiżi pereżempju ta' Villeganon li ma jinstab kważi mkien. U li tatuli, ġifieri kien kelli anke għajnuna materjali f'dan il-lat. Dan ifisser ukoll allura li l-assedju ta' Għawdex ma kienx sempliċement assedju minn 4 nies li ma kellhomx jagħmlu aħjar ħlief jiġġieldu jaqbdu ma dak mal ieħor, ma kienet assedju, kienet strateġija, kienet battalja minn figuri li kienu figuri politiċi fil-Mediterran u fil-reġjun f'dak iż-żmien, u x'hekk. Jiddispjaċini jien li diversi studenti li jmorru l-università u jiet minn preżenti illa qalli hekk. ċerti professuri tal-istorja jgħidulhom isma' intom mawċejn, titkellmu fuq assedju ta' Għawdex dak ma kienx jeżisti dak ta'. Fehmna? Għaliex irid idhom ftit tal-jiem, eċċetera, fehmna disekwit jgħidu, ġifieri riċentament għali li xi ħadd li huwa ħafna fis-soċjetà Maltija li qalulu hekk Għawdex dana, qalulu hekk qed jagħmel kors postgraduate course qalu ilu. Imma di fil-fatt kien veru ma damx l-assedju, imma dana għamel ir-ramparts bena l-post fejn jispara l-kanuni, żewġ postijiet. Il-fatt li ma damx għaliex il-kavallieri ma jgħinunix minn Malta, ħallewna rasna. Jiġifieri dana huwa avveniment li fil-veru sens tal-kelma huwa siġ, mhux razzija kif jgħidu, razzija bħal meta kien jinżel semma każ ġew b'sajra sewwa niżel l-imġar tal-ewwel qala sewwa l-Ministru għadu ma joqgħodx hemm dak iż-żmien. Tal-ewwel qala ħadu n-naċ tal-qalin sewwa u niżluhom ftemna dik hija razzija mhux tarma b'disa kanuni kbar li farku s-swar ta' ċittadella. Din importanti ħafna u l-ktieb għalhekk semmejtu the siege that civil goes on. Sewwa l-assedju li ħonuq il-Għawdex. Fl-aħħar nett, x'inhu huma dawk l-elementi ġodda li ħarġu minn dal-ktieb li s'issa konna għadna ma nafuhomx biex ngħidlek qegħdin niskopruhom jew inħabbruhom il-lejla. L-ikbar waħda hija il-fatt li ta' Dewpo semmija ġew b'sajla mhix leġenda. Temna jien stess kont naħseb hekk ġifieri, mhix leġenda hija prova sewwa dan bniedem illi kien preżenti sewwa kien preżenti Malta wasal propju l-għada l-ispiċċa l-assedju ta' Għawdex u dan mill-Birgu 28 ġurnata. Meta kien hemm il-fitaw ċejn illi ħarbu u anke Patri Bartolomeo Bonavija. U dan imbagħad isemmija fi ktieb. Kif sar jafa dejn? Sar jafa propju il-għaliex qalu jielu l-Għawċin jew da Patri Bonavija li kien preżenti dakinhar. U din interessanti ħafna ċif da barra li hija storja vera, m'hemmx dubju. Kif foħra kbira kien ġidra semmejt sewwa li Dita Bernardo poi jikteb anke dana Monten sewwa bideħ, kiteba bideħ, jiġifieri minna dana, temna. U ta' Villeganon ukoll ta' Villeganon dana Villeganon għal ma jafx għandu gżira kbira msemmija għalih il-Brażil. Dan kien bniedem mdaħħal f'kollox. Lill-Adam l-ewwel Gvern Mastru ta' Malta kien jiġsieħ hu ommu. U sewwa kien bniedem li jagħmel ħafna affarijiet Villeganon. La Villeganon kien preżenti. Villeganon ħareġ ktieb Pariġi fil-1553 qed isemmi x'ġara f'Għawdex. Imbagħad kif tiġi tiddubitaħ 400 sena wara meta bniedem li kien preżenti dakinhar sentejn 18-il xahar wara preċis ħareġ il-ktieb l-ispiċċa l-assedju. Ġifieri naħseb li kbar kixfa tiegħi wara semmejt għamilt biografija apposta bl-istorja tal-4 nies li fuqhom bbażat l-istorja. Kollha huma nies li huma very informed, kienu informati tajjeb ħafna x'qed jiġri.
U għalhekk jiena ferħan ħafna f'temna illi kif għalli Anton Tabona għalli għamilt monument l-Għawdex, għalli monument ta' kidba illi ħarġet diġra l-ewwel darba. Kelli feedback tajb immens, f'temna l-menu 3 nies, għallu ximdew jaraw fl-għaxija, kellu jibqaw jaraw sassija sa' fil-ħodu għax mistaw xieqfu. Kienaw feedback tajb ħafna, vera ħad gost bal-feedback tajb ħafna, u għalhekk nispiċċa billi nirringrazzja lil dawk kollha li kienu ta' għajnuna li mingħajrhom ma kienx joħroġ dan il-ktieb. L-ewwel nett l-Onorevoli Clint Camilleri, Ministru għal-Għawdex li il-perm sek tiegħu sewa Sir John Borg wassallu anke ringrazzjament tiegħi tal-permess tal-proposta li kont għamilt lis-Sur Xwiereb. Il-John Xwiereb, id-direttur tad-Direttorat tal-Wirt Kulturali u l-assistent tiegħu Stephen Cini illi rebħu kull tfixkejl biex dal-ktieb joħroġ bil-kundizzjoni li xtaqt jiena illi kelli kontroll fuq totali anke fit-tqassim tiegħu. Nirringrazzja naturalment l-Arċipriet tal-Katedrali li tal-Katedral verament kien membru tal-kapitlu ma kienu li tal-Katedrali l-lejla sew speċjalment ħafna nies mis-sijasa ma nafx kemm ċabru nies nixtiequ niġu mal-temp il-mal-temp. Għalhekk grazzi Stephen Cini wassal anke ringrazzjament tiegħi d-direttur. Nil Daniel Ċilja li ġeb il-mal-temp minn Malta sew Daniel Ċilja jirak ma jkunx m'għandi xejn jiena sew għaliex anke nibatu l-għaw li bieħod l-ritratti Malta, f'temna. Daniel, grazzi ħafna. F'temna. U Għawdex ukoll għandi wieħed li kien jaħdem miegħi, għadu jaħdem ma qabel kien wieħed mill-ħaddiema tiegħi sewa Paul Falzon illi jenni ħafna wkoll f'ċerti editing li mhix kapaċi nagħmlu. Fil-parentesi ngħid għadu kif editja ħafna bir-ritratti tal-kalendarju tal-Katedral mill-kalendarju storiku d-darba. U malkemm mhux preżenti Paolo Camilleri kawki rużajna ħafna mir-ritratti tiegħu. Nixtieq nirringrazzja wkoll l-arkivisti li għenuni tul il-pandemija. Xi darba ma kienx ikun possibbli kelli referenzi preċiżi f'temna ma ġifri frankawla ħafna li mmur Malta mill-Arkivju Nazzjonali Malta. Fejn qabel kont assistent direttur jiena mill-Arkivju tal-Kavallieri l-Belt ma' Roma Camilleri, minn l-Arkivju tan-Notar Malta ċertujiet Paul Camilleri, l-Arkivju li kont immexxiena John Cremona llum imexxih u mill-Arkivju tal-Katedral tal-Imdina Mario Gauci li jenn immensament nsib ċerti dokumenti biex nikkwotuhom. Fl-aħħar nettettilkom li jiena l-ktieb bħala tqassim qassamtu jiena bħala tqassim. U fil-produzzjoni għenuni Eric De Bono tad-Digital JDB Printing u Jessica Grek. L-aħħar ħaġa ħansellem il-xi ħadd li qed jarani minn New York bħalissa, il-Father Anthony Saliba. Bħalissa qiegħed maqgħud magħna minn New York. Anthony, grazzi il-ħadda l-interess li tnaqgħod magħna mill-Katedral ġewwa New York. Grazzi ħafna Monsignor Bezzina, nistiednek tibqa' daqsxejn magħna, Monsignor Bezzina. Nistiednek tibqa' daqsxejn magħna ħalli nagħmlu l-ewwel preżentazzjoni tal-lejla. Nistiedna hawnhekk jiena qed magħna lill-Ministru Clint Camilleri ħalli nippreżentawlu kopja tal-ktieb li qegħdin inniedu l-lejla. Onorevoli Ellis, Monsignor Arċipriet, intom il-koll hawnhekk preżenti, Sur Tabona, Direttur. Daqsxejn bla kliem, għax il-għaliex tħaltu ukoll ħafna fl-istorja kif spjegata, kemm fid-dettall, kif ukoll anke mill-awtur innifsu, u ta' kemm wieħed indaga u r-riċerka sabiex propju għandna dan il-ktieb hawnhekk illum, jiġifieri dan huwa l-istorja fl-aħħar mill-aħħar parti integrali mill-istorja mhux ta' pajjiżna biss ta' gżiritna. U żgur li
riċerki bħal dawn. Mbagħad li jsarfu f'pubblikazzjonijiet bħal dawn ser jibqgħu sejbu is-support tal-Ministeru għal-Awdiġ partikolari tad-Direttorat responsabbli mill-wirt kulturali il għaliex fl-aħħar mill-aħħar qegħdin nagħmlu preġudin nagħmlu monument ukoll fil-kitba lill-gżiritna. Jena kondat ngħaddu ftit kommenti jena u l-Onorevoli Ellis anke waqt id-diskussjoni li kien hawnhekk propju għaddejja waqt l-ispjegazzjoni li kontettati li hemm affarijiet interessanti ferm li żgur qatt ma smajnihom. Jiġifieri ħankun qiegħed ukoll nagħmel biex ngħidlek insib il-ħin li nibda naqrah għaliex huwa importanti li l-kol kemm aħna wkoll inkunu dejjem aktar istruiti u marfa fl-aħħar mill-aħħar dawk il-ġrajiet li llum jagħmilna aħna minn aħna. Jena nirringrazzjakom, nirringrazzja lilek Monsinjur ta' din il-biċċa xogħol importanti ferm li żgur qiegħed tagħmel unur lill-gżira tagħna. Grazzi u nsellmikom. Grazzi ħafna Onorevoli Ministru u l-aħħar preżentazzjoni llejla lil Stephen Cini, l-assistent direttur, għan-nom tad-direttur John Xwiereb llejla nippreżentawlek b'mod uffiċjali kopja ta' din il-pubblikazzjoni. Monsignor Bezzina? Sinjuri, il-lejla smajna ħafna, il-pass li jmiss taqraw ħafna. Il-lejla tajjeb u nawguralkom li tieħdu gost bil-pubblikazzjoni li għadna kemm varajna. Grazzi lil kulħadd u l-lejla tajjeb.